ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Hekk dejjem għalulna. U issa għaliex l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu, qegħdin jattakkawhom. Dan qalu l-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'indirizz lin-Nazzjon wara li sar magħruf li ġiet konkluża l-inkjesta dwar id-deal tal-Spirit, inkjesta li issa tinsab għand l-Avukat Ġenerali. L-inkjesta tal-Vitis fiha xejn inqas minn 78 kaxxa bl-evidenza kollha li nġabret. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jibqa' jappella sabiex tinġar ir-responsabbiltà. Robert Abela u Joseph Muscat l-ewwel għamlu minn kollox biex ma nieħdux lura l-isptarijiet tagħna u issa qed jagħmlu minn kollox biex ma ssirx ġustizzja mal-poplu Malti u Awċi, biex iwaqfu milli jinkixef u jiġi kkonfermat min hu responsabbli għas-serq u l-frodi li twettaq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fil-kawża li nfetħet biex jinġibu lura l-400 miljun euro fl-ikbar frodi fl-istorja politika ta' pajjiżna. B'hekk qed iżomm lil dawk kollha involuti responsabbli għas-serqa li wettqu fis-saħħa tal-Maltin għal kull abbuż biex tinżamm il-ġustizzja milli ssir u għall-attakk ta' terrorizmu li qed iwettqu fuq il-qrati Maltin. It-twissija hija ċara. Ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Chris Simmamo għan Net News.